Il-Partit Nazzjonalista qed iwieqed l-għajnuna u s-sapport kollu tiegħu lill-kunsilli lokali. Dan għaliex il-kunsilli għandhom sfidi kbar u għalhekk qed tikber ħtieġa li dawn ikomplu jissaħħu. L-erba' filgħodu il-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-tisbieħ tal-Gvern Lokali u Lokalitajiet Karl Guder għamel żjara fir-Raħal ta' Ħallija bħala parti minn inizjattiva fejn il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iżur diversi lokalitajiet biex ikun aktar viċin il-kunsilli lokali u jisma' il-problemi u tħassib tagħhom filwaqt li jsegwi id-diversi proġetti li jkunu qegħdin isiru. Anki aħna bħala partit nifmu x'inhu sfidi, nifmu x'għandna nagħmlu aħna, nifmu x'politika rridu nibnu għallum il-ġurnata biex ikollna kunsilli lokali b'saħħithom, effettivi, ikollna kunsilli lokali li jkollhom iktar deċiżjonijiet u mhux biss li jistgħu jieħdu iktar deċiżjoni imma li jkollhom iktar riżorsi għalih. Imma t-tieni nett huwa biex ngħid grazzi għax fl-aħħar mill-aħħar li tkun konsulier li tagħti ħinek pratikament għal xejn biex inti biss tagħti l-enerġija tiegħek il-lokalità naħseb hija xi ħaġa nobbli ħafna. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' din il-lokalità Anthony Dalli filwaqt li faħħar din l-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li l-kunsillieri ikunu dejjem viċin ir-residenti. Aħna bħala konsulliera anke tal-Partit Nazzjonalista aħna dejjem viċin ir-resident. Jiġifieri jgħidulna xi jgħidulna, ma nieħdux għalina, nippruvaw nagħmlu l-nistgħu. Il-ħidma tal-Kunsill Lokali ta' Ħallija ma taqta' xejn hekk kif fost l-oħrajn saru diversi proġetti li jinkludu manutenzjoni u tisbieħ fi ġnien rikreattiv, sistema ta' dwal fit-toroq, manutenzjoni fatta toroq, kif ukoll ħidma kontinwa biex tinżamm l-indafa f'din il-lokalità.